Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħut nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum l-14 ta' Wissu l-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Massimiljanu Marija Kolbe, saċerdot u martri. Raymond Kolbe twielet fis-7 ta' Jannar tal-1894 rib Lodz fil-Polonja. Daħal fl-ordni tal-Franġiskani Minuri konventwali u ħal isem ta' Massimiljanu Marija. Studja f'Ruma fejn waqqaf il-Milizja ta' Marija Immakulata. Ġie ordinat saċerdot u reġa' lura l-Polonja u waqqaf il-Kongregazzjoni tas-Sorijiet Franġiskani ta' Marija Immakulata. Imbagħad wara xi żmien f'Nagasaki, il-Ġappun, għamel apostolat permezz ta' programm bir-radju li kien jinstema' fil-Polonja kollha. Fl-1941 il-Gestapo arrestawh u ħaduh Auschwitz fejn offra ruħu minflok missier ta' familja ikkundannata għal mewt. Fl-14 ta' Wissu tal-1941 tawh injezzjoni velenuża u miet. Ġie kanonizzat mill-Papa San Giovanni Paolo II fl-1982. Nitolbu bl-interċessjoni tal-qaddejs li joffra li tant ħabb li joffra ħajtu u xekk minflok ħaddieħor għad ta' ħajtu bħal ma għamel Ġesu għalina, ta' ħajtu għalina Massimiljanu Kolbe, ta' ħajtu għal-missier ta' familja. Ejjew għalhekk nitolbu bl-interċessjoni tiegħu biex il-Mulej jħeġġilna qalbna dejjem iżjed bl-imħabba isaħħaħna fil-fidi. Ejjew nitolbu maħfra lill-Mulej għal ħtijietna. Inti minħabba fina sirtu obbedjenti sal-mewt, Mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa wumli, Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtna Grazzja Kamilleri. Nitolbu. U Alla, inti mlejt bil-ħeġġa l-erwieħ u bl-imħabba l-proxmu lil San Massimiljanu Marija Kolbe, assejs u martri u devot kbejr tal-Verġni bla teba Marija, għatina fil-ħnina tiegħek u għat-talb tiegħu li naħdmu bla eda għal glorja tiegħek u naqdu lil ħutna l-bnedmejn biex imqar sal-mewt insiru nixbħu lill-ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġoswe. F'dak iż-żmien il-Mulej qal lil Ġoswe: illum nibda nkabbrek f'għajnejn Iżrael kollu biex ikunu jafu li kif jien kont ma' Mosè hekk inkun miegħek. Issa ordna lill-qassisin li jġorru l-arka tal-patt u għejdilhom: kif taslu sa xfar l-ilma tal-Ġordan jifqu fil-Ġordan. U Ġoswe qal lill-uliet Iżrael: ersqu l-hawn u isimgħu il-kliem tal-Mulej Alla tagħkom. U żied jgħidilhom Ġoswe: b'dan tarfu li Alla l-ħaj qiegħed f'nofskom u sejjer ikeċċi minn qudiemkom il-Kananin, il-Ħittin, il-Ħiwin, il-Periżin, il-Ġirgasin, l-Amurin u l-Ġebużin. Araw, l-arka tal-patt tal-Mulej sejt l-art kollha, sejra tgħaddi qudiemkom fil-Ġordan.
ma li l-qassisin li jkunu jerfgħu l-arka tal-mulej sejt l-art kollha iniżlu riġlejhom fl-ilma tal-Ġordan l-ilma tiegħu jofroħ waqt li l-ilma ikun nieżel. X'in in-nies telqu mill-għarejjex tagħhom biex jaqsmu l-Ġordan, il-qassisin li kienu jġorru l-arka tal-patt marru qudiemhom u meta r-raffejja tal-arka waslu sal-Ġordan u riġlejn il-qassisin li kienu jġorru l-arka messew ma' xifer l-ilma li fi żmien il-ħsad kollu il-Ġordan ikun mimli sa fuq ix-xtut tiegħu. L-ilma niżel min-naħa ta' fuq u waqaf u qam gozz wieħed. Il-bogħod ħafna ħdejn Adam, il-belt li qiegħda ħdejn Saretan. L-ilma niżel lejn il-baħar tal-Araba, il-baħar il-mielaħ, ġie fix-xejn għal kollox u l-poplu qasam biswit Ġeriko. Il-qassisin li kienu jġorru l-arka tal-patt tal-mulej waqfu fin-nixef f'nofs il-Ġordan u l-Iżraelin kollha baqgħu jaqsmu fin-nixef sama l-poplu kollu għadda il-Ġordan. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, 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 alleluja. Meta ħareġ Iżrael mill-Eġittu, Ġakob mill-poplu ta' il-sim barrani, Ġuda sar is-santwarju tiegħu, Iżrael is-saltna tiegħu. Alleluja, alleluja. Il-baħar raħ u ħarab, il-Ġordan raġa' lura, qabżu bħal kbiex il-muntanji u bħal ħrief il-għoljiet. Alleluja, alleluja. Xi ġralek baħar biex taħrab, xi ġralek Ġordan biex terġa' lura, xi ġralkom muntanji biex taqbżu bħal kbiex u intom għoljiet biex taqbżu bħal ħrief. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħajiddu wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu: Mulej, xi kemm il-darba irrid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu sa 7 darbiet? U Ġesu wieġbu: Ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewiet nistgħu inxebħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbigħu hu, martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej inxteħet qudiemu jitolbu jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minn unqu u beda jafsu. Ħallas dejnek, qallu. Il-qaddej sieħbu inxteħet qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu: Stabar ftit bija u nrodlok. Imma dak ma ridx jaf, maru xeħtu l-ħabs sa ma jrod kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddejja raw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu: Ja qaddej ħażin, meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenn għal sieħbek kif ħannejt jien għalejk?
u saħan blaħrax is-Sinjur għalih u taħ fidejn min jaħru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smawiet jekk ma taħfrux lil xulxejn minn qalbkom. Kif temm dan id-diskors, Ġesu telaq mill-Galilija u mar il-Ludija fl-inħawi hemm mill-Ġordan. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Bla dubju eżis ħuti waħda mill-iktar jekk mhux l-iktar ħaġa diffiċli li jitlob minna Ġesu hija l-maħfra. Aħna l-koll żgur li ġarrabna xi darba jew oħra, xi ħadd li weġġana u nafu kemm hu diffiċli biex taħfer. Umanament jidher impossibbli. Umanament jidher impossibbli. Dal-Vanġelu tal-lum eżis ħuti huwa Vanġelu kbir u ta' grazzja kbira. Mela Pietru jistaqsi lil Ġesu sakemm il-darba għandu jinqosni ħija u naħfirlu. Sa 7 darbiet diġà ħafna, 7 darbiet. Ġesu ma jgħidlux hekk, jgħidu sa 77 darba. Jiġifieri dejjem. U biex eżis ħuti jispjega dak li kien jgħid u biex jenna naħfru, Ġesu qal din il-parabola. Mela is-salma ta' smawiet nistgħu nxebbħu jgħidilna ma' sultan, is-sultan li jirrappreżenta lil Alla, li rid jagħmel il-kont mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Eżis ħuti. Dak jiena wint dan il-qaddej li kellu jagħti 10,000 talent. 10,000 talent kemm huma? Għax ġan huwa biex nifhmu rridu nifhmu kemm kienu 10,000 talent huma somma enormi eżis ħuti ta'. Talent wieħed kien somma kbira ħafna ta' flus. Talent wieħed huwa ammont kbir ta' fidda, sewwa talent wieħed, tant li meta l-Imperu Ruman kien jagħmel il-budgeting tiegħu, laqqas reġjun sħiħ ma kien jirċiev il-budget ta' 10,000 talent. X'irid jgħidilna Ġesu b'dis somma kbira ħafna? Irid jgħidilna li dal-qaddej qatt ma seta' jrott lura lil sidu d-dejn li kellu jagħtih. Mela fil-bidu is-sultan jiddeċiedi li jinbeħħu u kull ma għandu eċċetera. Però mbagħad il-qaddej jitolbu maħfra. U dan il-pass aħna sikwit ninsewh. Il-ħtieġa li nitolbu maħfra. Ħafna drabi aħna meta nweġġgħu lil xi ħadd nippretendu li ninħafru u li jaħfrilna mingħajr ma nitolbu maħfra, eżis ħutej. Il-mulej illum qed jurina li qabel ma talab maħfra ma nħafirx. X'in talab maħfra? Għallu Sinjur stabar b'ftit bija kollox inrodlu. Għad li s-Sinjur kien jaf li ma setax irodlu. Is-Sinjur ġiet uħniena minnu minn dan il-qaddej batu u ħafirlu dejn u hekk għamel Alla magħna. Kenna dejn malla li qatt ma stajna rrodduh lura u Alla jaħfirunna meta aħna nitolbuh maħfra bil-qalb. Mhix xajta eżis ħuti. Però dan l-istess qaddej li nistgħu nkunu wkoll jiena u int eżis ħuti joħroġ u jsib xi ħadd ieħor minna kull wieħed u waħda minna li mbagħad xi ħadd ieħor jonqos lilna u jitlobna maħfra kif għamel dan u ma nkunux irridu naħfru eżis ħuti. Ma nkunux irridu naħfru. Alla li ħafrinna tant u aħna ma nkunux irridu naħfru lil-għajrna. Mela irridu nżommu f'moħħna eżis ħuti li aħna rridu naħfru u għandna naħfru mhux għax il-persuna li naqsitna ħaqqa jew ma ħaqqiex, imma x'irridu lill-Alla jaħfer lilna. Dik hi r-raġuni. Għax irridu l-Alla jaħfer. Jiena rrid naħfer għax irrid lill-Alla jaħfer lili kif ngħidu fil-missierna. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Xorta tibqa' diffiċli tal-maħfra eżis ħuti. Il-maħfra hija grazzja u biex nakkwistaw rridu nitolbuha. Waħedna ma naslux. Allura rridu nitolbu għal min naqasna, rridu nitolbu għal min weġġana, rridu nitolbu l-mulej jagħtina l-grazzja li naħfru. U nitolbu ilu bil-qalb u nkomplu nitolbu ilu.
U żgur li l-mulej ma jiċħaġ dil-grazzja lil min jitlobilu, jiġifieri ma jixħaġ li jagħtina il-grazzja naħfru jekk aħna nitolbuh bil-qalb biex jagħtina dil-grazzja. Eżis ħuti ma ninsewx, il-problema mhijiex meta insibuha diffiċli biex naħfru, meta jien irrid naħfer mulejtin il-grazzja naħfer ma kemm qed insiba diffiċli mulej jifhimna u jgħadirna. Il-problema l-ħajja nistennija hi meta jien ngħid jien ma rridx naħfer. Dik hija problema serja. Dik hija problema li timblukkana fir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Dik hija problema li tfisser jien ma rridx allura nirċievi l-maħfra tal-Alla. Jekk jien ma rridx naħfer, ifisser l-istess jien ma rridx nirċievi l-maħfra tal-Alla. Jew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum jagħtina dil-grazzja li naħfru u nitolbu maħfra, ħan insisti fuqha dejn għax ma tantx insistejna fuqha, li naħfru u nitolbu maħfra għaliex is-sigriet tal-paċi tal-qalb hawnhekk jinsab. Fil-qawwa li naħfru u nitolbu maħfra żisħuti. Min ma jridx jaħfer jitlef il-paċi ta' qalbu. bil-wieqfa kieġobkom aħna u niftakru l-lum fil-ħeġġa l-erbieħ u fil-mħabba l-proxmu li wassulu lil San Massimiliano Kolbe biex jagħti ħajtu ħajjeħles mill-mewt mis-sier ta' familja, nitolbu l-Alla nitalmu minnu kif nuru mħabba vera maħutna fil-bżonn. Mulej inti mlejt lil San Massimiliano b'ħeġġa kbira s-salvazzjoni tal-erbieħ. ħeġġa li waslitu biex imur missjonarju fil-Ġappun, jaqaf mal-Knisja tiegħek jew xandar l-Evanġelju lill-ġnus kollha tad-dinja nitolbu. Mulej int nissilt f'qalb San Massimiliano mħabba kbira għal proxmu, imħabba li waslitu biex jieħu l-mewt flok missier ta' familja. Għamel il-bnedmin kollha jitalmu minnu joffru ħajjithom għal ħuthom fil-bżonn nitolbu. Mulej inti tajt lil San Massimiliano mħabba kbira għal Verġni Marija imnisla bla teba ta' dnub. Għamel li l-Verġni Marija tkun dejjem ta' ħarsien għal art welidna u għad-dinja kollha nitolbu. Mulej int żejjent bil-kuruna tal-martirju fis-sema lil San Massimiliano għati lena ta' dejjem lil ħutna li għal-jom noffru da' sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna l-mejtin kollha nitolbu. Mulej inti ridt li San Massimiliano jkun ta' eżempju għalina fil-ħajja u l-mewt tiegħu. Għatina li nitalmu minnu kif norbtu qalbna mar-rida ta' Alla biex dejjem nagħmluha nitolbu. Ismana. Ħanitolbu eżis ħuti għal paċi fid-dinja, nitolbu għal ħutna l-anzjani il-morda u l-persuni bi bżonnijiet speċjali u dawk li jieħdu ħsieb tal-persuni vulnerabbli, nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa. Fiskiet noffru lil mulej it-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna fġieħ id-devozzjoni ta' San Massimiliano li San Massimiliano kellu għal Verġni Marija imnisla mingħajr teba ta' dnub, għatina li bħalu nkunu dejjem strument tal-ħniena ta' Alla kejf il-Verġni Marija kienet strument fidejn Alla biex immexxijin minna neħilsu minn kull tiġrib ta' issa u niksbu l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Imbira kient mulej Alla tal-ħolqin kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem
fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejdin nofrulek. Naddafni mulej l-ġniti u d-nuħtijaj. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej id-doni tagħna u fiċ-ċokun tagħna nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Massimiliano Marija Kolbe nitalmu nofrulek il-ħajja tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Massimiliano ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalejk bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewent mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati bħal ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi, ġisem muqaddas. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, mulej tiegħi, Alla tiegħi, mulej tiegħi, Alla tiegħi, id-demm muqaddas ta' Sidna Ġesu Kristu, ċarġu għalihom. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon 14 mal-Isqof tagħna Anton mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek
u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħ oħtna Grazzja Kamilleri. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Massimiljanu Marija Kolbe u l-qaddisejn kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrejb iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidejl lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
ħanejdulu grazzi bil-qalb lill-Mulej Jeżis Ħuti għal din l-Ewkaristija, għal dak kollu li jagħmel magħna, għall-eżempju kbir li tagħna San Massimiljanu Marija Kolbe bit-tixrid ta' demmu tant ħabb il-fidej vera li aħna nistqarru jalla aħna jkollna ftejt minn dik il-ħeġġa li kellu hu. Inqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Issa li tqarbilna Mulej bil-ġisem u d-dem tiegħek għamel li nitkebsu b'dak in-nar ta' mħabba li minn din il-mejda qaddisa tiegħek ħeġġeġ lil San Massimiljanu Marija Kolbe int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. U ħanejdu 3 Avumarijiet fġieħ 3 ijiem lil ġisem tal-Om tagħna Marija dan fil-qabar. U ħanofruhom Jeżis Ħut illum biex din l-Om tagħna tas-sema tatina l-grazzja li naħfru u nitolbu maħfra fejn meħtieġ. Naħfru u nitolbu maħfra. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif did-dinja mingħajr teba, ħaqlanna l-grazzja noħorġu minna mingħajr tija. Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja ħarstek fuqna dejjem żomm. Infakkarkom li l-lejla fit-8 jkun hawn il-velja tal-Għid tal-Assunta u li għadija s-solennità marbuta anke ma' dan is-santwarju tat-tluħ ta' Marija fis-sema u hemm l-obbligu tal-quddies u x'hekk wieħed m'għandux jitlef il-quddiesa għada hija okkażjoni speċjali li fija hekk nersqu biex niltaqgħu ma' Ġesu fl-Ewkaristija. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Madonna